Comino Blue Lagoon qed titqis bħala waħda mill-aktar dwieb prominenti fit-tiġrijiet tat-trot fil-Ġermanja b'rekord impressjonanti ta' rebħiet u prestazzjonijiet konsistenti. Wara dan is-suċċess hemm storja b'element qawwi Malti mhux biss fl-isem tagħha iżda wkoll fl-oriġini grazzi għal breeder Svediża Eva Silverberg Liljeros li llum ukoll tgħix f'pajjiżna. Sal-lum Comino Blue Lagoon diġà rebħet 17 minn 20 tiġrija fil-waqt li fit-tlieta l-oħrajn spiċċat fit-tieni post. L-aħħar rebħa tagħha waslet proprju ftit tal-ġranet ilu fit-2 ta' Awwissu fil-korsa ta' Berlin-Mariendorf fejn irrepetiet l-aqwa ħin tagħha dak ta' medja waħda 12:04 fuq distanza ta' 1900 metru. Aber Comino Blue Lagoon ist aus Stahl! Die kann keiner schlagen! Tkellimna mal-breeder tagħha li spjegatilna li qatt ma bassiret suċċess bħal dan. Interessanti fejn qaltilna li ħadd ma kien interessat li jixtriha meta d-debba tpoġġi tal-beħ firkant u probabbli għax kellha statura żgħira minkejja li l-andatura kienet tidher waħda tajba. Her, I put it up on an auction. She was 1.5 years old, but she was tiny and no one bid on her. She got no bid at all. Kien wara li tefeta fuq sit elettroniku fejn jinbijaw iż-żwiemel li kuntattjaha xerrej Ġermaniż li hu s-sit attwali tagħha. Stqarret li d-debba għandha temperament partikolari tantu hekk li ma ddebuttax fit-tiġrijiet qabel għalqet l-4 snin wara li trainers tagħha ddeċidew li ma jaġlux l-iżvilupp tagħha. L-isem tagħha wkoll għandu storja partikolari. We had been to Gozo on races. And she's by the Stallion Dominion Beach. And when we were going home, I saw this big sign, on the street, on the road, Comino Blue Lagoon, spelled with a C, of course. Minħabba isem il-missier, Eva ħasset li kien hemm rabta naturali mal-baħar u ddeċidiet li tagħżel dak l-isem. Minħabba li twildet fid-Danimarka fl-2021, is-sena li fiha l-ismijiet kellhom jibdew bl-trakke, l-isem inbidel biex jaqbel. Eva qaltilna li kien aktar tard li skoprit ukoll li kemmuna bil-Malti tinkiteb propju bil-ke. Il-konnessjoni ma' Malta ma taqafx hemm. Fil-fatt Tom id-debba iġġib l-isem ta' Maltese Falcon fil-waqt li oħta iżgħar tissejjaħ Luqa International. Dan wara li Eva li ilha tgħix f'Malta mill-2013 bdiet tagħżel ismijiet ispirati minn postijiet u affarijiet li jfissru ħafna liha. Minkejja s-suċċess li qed gawdi fil-Ġermanja, Comino Blue Lagoon s'issa dejjem ikkompetiet fil-korsa ta' Berlin-Mariendorf minħabba diffikultajiet fit-trasport. Iżda Eva qaltilna li qed jiġu diskussi wkoll l-opportunitajiet biex fil-futur tikkompeti wkoll fi Franza jew fl-Iżvezja. Għalija iżda l-akbar kwalità ta' Comino Blue Lagoon mhix biss il-prestazzjoni kompetittiva tagħha, iżda l-fatt li bil-kontra ta' żwiemel oħrajn s'issa qatt ma kellha ġurnata li ma tatx l-aqwa tagħha. It's incredible. I mean, every horse, they have a bad day, at least once. She never has a bad day.